Nilqakom magħna l-programm tagħna Malta llejla llum l-erba'. Allura llum tafu li l-ewwel suġġett li nittrattaw proprju s-saħħa. S-saħħa hija naħseb wieħed mill-iktar suġġetti vasti, wieħed mill-iktar suġġetti li ovvjament jaffettwaw lilna l-kol. Ta' minn ngħid qabel nibda li llum beda jiksaħ sewed fin illum se nħossni naħa inti l-bart u n-naħa l-oħra l-erdu nibdew nattattaw llum naħseb l-ewwel ġurnata l-dan l-istaġun li hija litteralment bdejna niksu anke kulħadd kull min jidħol minn barra xi ftit jewes hija tmirżu vera. Dr. Rus, illum għall-ewwel darba. L-ewwel ġurnata tal-bart. L-ewwel ġurnata. Meta jibdew ngħidu jibdew ħafna iktar li jaħatu kollu. Bliss. Ħażin, ħażin. Ma nieħdux pjaċir fihom. Mela, illum ma nista' nitkellmu fuq ir-rieħat, però ma' Dr. Rus ħanitkellmu dwar l-osteoporosi. Issa, l-osteoporosi jiena l-biraħ diġà li għandha x'taqsam hija kondizzjoni fejn jiġu affettwati l-għadam. Però jiena nixtieq tfehmna x'jiġri, x'inhi din is-sitwazzjoni, din il-marda u x'hekk tiġi wkoll. Hija marda kondizzjoni. Hija kondizzjoni li fiha nifisha anke l-istess isem tagħha osteo, osteo jiġifieri għadma. U porosi jiġifieri poris, jiġifieri fiha aktar spazju. Issa l-għadma suppost li tkun b'saħħitha ibsa u fil-fatt anke l-qawl Malti speċi għadma xi ħaġa jibsa ħafna. Imma mbagħad ma' żmien l-għadam aktar ma nikbru, aktar inaqqas mis-saħħa tal-formazzjoni tiegħu. U xi ftit jewes jibda jsir qis wartab. U minn flok ikun għadam qiebes daqs il-ġebel, jisir għadam qis sponza. Għalhekk aħna nisimgħu li nies ta' ċertu età jibdew ikollhom iktar ksur malajr u x'hekk għaliex anke kif appena ta' ftit tikser man l-ewwel u dan kollu dik hija bażikament l-osteoporosi. Eżatt, jiġifieri issa fil-fatt min ikollu l-osteoporosis, sewwa, ma jħoss u ġieħ. Qabel ma jkun hemm xi fracture, qabel ma jkun hemm xi ksur. Sewwa, allura qishekk sakemm tinduna biha dil-biċċa xogħol, iddum ħafna snin hu. Jaddu ħafna snin ma tkunx għadek speċi jindunajt biha u differ snin li tinduna biha tgħid jara speċi ksirt irwejt daqsxejn saqajja u ksirtha. Huwa iktar komuni fin-nisa mill-qed. Definitely, definitely aktar komuni fin-nisa. Fil-fatt anke meta wieħed jagħmel testijiet għaliha din l-osteoporosi l-aktar li jkun hemm għaliha huma n-nisa. Għax il-female gender speċi l-fatt li tkun mara għandek aktar ċans li jkollok osteoporosi. Għalli ma raġuni, però minħabba l-hormones, minħabba l-hormones tal-ġisem, l-aktar. It-tieni ħaġa, anki il-razza Ewropea, il-razza il-bajda, aktar ibatu mill-razza t-suwed. Fija dil-bicċa xogħol. Iva. Dik affarijiet, issa mbagħad hemm il-problema ta' soltu l-ġenetiku li meta xi ħadd ikollu parents tiegħu li batgħu minn xi ksur ta' xi għadam u hekk. Hemm ċans kbir li jkollhom huma wkoll. Toqgħodtajtu kollox ġenetiku, kollox jiġi mod ieħor kollox. Ma tistax taħraf minn xejn issa għax jekk il-ġenitur tiegħek kellhom xi sitwazzjoni jgħid li inti l-probabilità ħad iġi fuqek ukoll. Xi kaġuna għadna lin-nisa għadna li ġenetika, però x'inhi iktar ħaġa li ħadd tagħmel persuna prone iktar minn persuna oħra li jkollha dan l-osteoporosi. Sakemm ikollna 35 sena dejjem jibqa' jikber u dejjem jibqa' jissaħħaħ. Minn 35 sena l quddiem sewwa, l-għadam jibda jiddajjef. Jibda jiddajjef. Għal-kull ħagħu ħra, insomma. Għal-kull ħagħu ħra, eżattament. Issa, mbagħad hemm ħafna affarijiet, pereżempju d-dieta hija importanti ħafna. Id-dieta fis-sens jiġifieri li jekk wieħed ikollu ikel biżejjed speċi jonkella nuqqas fl-ikel pereżempju ta' kalsjum, imma ma joħodlux dairy products, pereżempju ma joħux dairy products. L-għadam tiegħu hemm ċans li l-kalsju li jkun qed jitlef naturali ma jirreplejsjahx. Ġifieri waħda mill-iktar affarijiet importanti fid-dieta tagħna f'dan il-każ huwa proprju il-kalċju. Fil-fatt hekk mara naħseb jiena li minn ċertu età speċjalment wara jew viċin tal-menopawża. Jekk min se tieħu xejn għandha tieħu calcium supplements, għajnuna ta' affarijiet li fihom il-kalsjum. Jeżistu u sibhom over the counter. Jeżistu mediċini, jeżistu ħafna affarijiet. Tista' tieħu affarijiet ta' kalsjum kif naraw issa fil-ritratti later on l-affarijiet ta' kalsjum id-dieta. Sewwa, mill-kwalità ta' ikel li tiekol. Imbagħad minn naħa l-oħra trid tieħu hemm bżonn mhux kapriċċ jiġifieri neċessità li mara ta' ċertu età tieħu mediċini li fihom il-kalsjum. Ha raġuni li l-ġisem kol qed jitlifhom. Il-kalsjum tablets semmi huma speċi ta' vitamina biex niftehmu. Speċi ta' vitamina. Il-kalsjum u vitamin D.
U tista toħodhom minn jeddek jew dejjem fuq suġġeriment tat-tabib. Ma qed jismagħna u jgħidlek ara xina fid-dieta tiegħi. Ħafna drabi Dr. Jose nkunu realistiċi. Ma 35 kif semmejt inti ħafna n-nies jirrealizzaw li jekk qabel kienu jieklu biċċa ħobs, illum il-ġurnata jridu jieklu biċċa ħobs neqes ftit għaliex il-weight il-piece jibda jiżdied iktar malajr. Għax tibda twarrab ċertu affarijiet ukoll. Meta tibda twarrab ċertu affarijiet, naħseb jiena ideali li xi ħadd jibqa' lin-nisa speċjalment aktar mill-ġiel. Normalment biċċa xogħol il-problema ma teżistix fil-ġiel. Rari ġifieri. Imma biex bniedem jisaħħaħ l-għadam u jirreplejsja dak il-kalsjum illi l-ġisem ikun qed jitlef bil-mod il-mod mingħajr ma jinduna, irid jieħu supplement ta' kalsjum. U jagħmel xi effetti negattivi le għaliex hija vitamina. Besides il-ġisem tagħna jaf kemm għandu jieħu hekk inti tieħi żejjed jaf kif għandu jeħles minnu kollu. Ġifieri idealment, pratikament, kull min jilħaq ċertu weta li jaf li mhux qed jieħu fejna fina ammont ta' ħalib jew ammont ta' jogurt jew ammont ta' ġobon regolarment almenu japplika biex jixtri ftit kalsjum ta' bliss. Kalsjum ta' bliss, eżatt. Fil-fatt anki meta konna tfal aħna kien jituna l-iskola il-kalsjum u l-vitamin D. Meta kien jituna dak iż-żejt tal-ħuta per eżempju. Dik xi ħaġa żejt tal-ħuta hija partikolarment vitamin D biex wieħed saħħaħ l-għadam fit-tfal. Jisaħħaħ l-għadam, il-kalsjum ma jitoħx fit-tfal normalment, aktar jużaw vitamin D, għax it-tfal jixorbu ħalib biżejjed u jisib kalsjum biżejjed fid-dieta tagħhom jiġifieri biex. Għaliex it-tfal mkal id-dieta tal-lum sirna ħafna jogurt attrajenti, allura jiklu ħafna dal-jogurt u dal-ġobon, ma l-kbar u mbagħad iġdu. Ġi dik l-ewwel ħaġa. Hemm xi ħaġa illi żida ġifieri pereżempju jekk tgħidli għax jekk fejna fina tpejjeb jew jekk tixrob jew xi waħda minn dawn il-bissi korroħ illi ovvjament ħajkomplu jżidu ħajkomplu jaggravaw is-sitwazzjoni lejl. Tlet affarijiet prinċipalment. Nuqqas ta' eżerċiż li tidħol dejjem. Il-kwantità ta' sigaretti li wieħed ipejjeb u l-alkoħol li jkun xi ftit iżjed milli suppost. Għax aħna dejjem għadna li dik id-daqsxejn daqsxejn daqsxejn alkoħol ma tagħmilx ħsara. Imma meta bniedem jaqbeż il-limitu, ovvja u evidenti ġifieri se jagħmel ħsara. U jagħmel ħsara anke għal din il-kundizzjoni, ġifieri l-osteoporosis. Li wieħed irid jagħmel meta jkollu irid jaqta' s-sigaretti kompletament. Sewwa inaqqas il-kwantità ta' alkohol kemm jista' jkun għal minimum sewwa u jagħmel exercise regolari. Issa meta jgħid irid joqgħod attent għas sempliċi raġuni li jekk għandu għalda martab u jagħmel exercise li huwa daqsxejn violenti hemm ċans kbir li jikser xi għadma xorta. Allora irid joqgħod attent hu. Għax kella tispiċa ħaġa spazzjali. Bil-qas stress, wieħed jista' jikser x'imkien. Kif tirrealizza persuna, x'tip ta' testijiet jeżistu biex persuna tiċċekkja tara jekk għandix osteoporosi? Osteoporosi. Ħana li kara, dana jekk tmur tuħu x-ray għal xi ħaġa, għal xi raġuni oħra, anki ċest x-ray pereżempju għal xi raġuni oħra, mill-x-ray stess tista' tinduna li jkun hemm nuqqas ta' għadam ibis. Fil-fatt dan ir-ritratt naħseb bi fiegħu. Dan qed juri żewġ affarijiet. L-għadam il-parti ta' fuq tan-naħa tal-lemin. Wieħed jara l-għadam li jkun ibes u dens. U l-parti t'isfel il-daħ dik is-safra dik turi l-għadam li huwa porus aktar. Jiġifieri hemm spazju aktar bej il-partijiet tal-għadam li qed naraw fl-istampa tan-naħa t'isfel minn dik tan-naħa ta' fuq. Issa, met inti għandek dik l-spine, dak huma l-irkiekel tad-dar. Għandek l-irkiekel tad-dar, illi anki bl-istess piece tal-ġisem, jekk inti ikollok għadam li jkun arta biżejjed biex il-piece tiegħek jafġu, jista' jafiġlek l-għadam ta' darek u ikollok forma ta' compression fracture, ksur tad-dar, mingħajr ma inti tkun tafu mbagħad peress li hemm xi nervituri jkunu ħerġin bej daw l-irkiekel, inti tibda tinduna li jkollok uġeħ f'darek illi ma jrid jgħaddi b'xejn. Ġi dik tista' tkun waħda mill-ewwel sintomi li tirrealizza. Meta tagħmel x-ray, x'kont semmejt il-x-ray, ħajder hekk l-għadam le.